nħejju li nfusna bi-preparazzjoni għal billi nieħdu sehem f'din l-ikla tal-mulej. Kull min jikkrea xi ħaġa, żgur li kollu x-xewqa illi dak li krea jintuża għall-iskop oriġinali li hu kreah, mhux hekk? U jiddispjaċih mhux ftit jekk dak l-oġġett li hu jkun ħoloq krea jiġi minsi jew injorat, jew saħansitra użat ħażin għal xi skop differenti minn dak li għalih kreah. Aktar minn hekk jitnikked jekk l-oġġett minsi ikun ingħata bħala rigal ta' mħabba lil xi ħadd għażiż għalih. Jiġifieri mhux biss jiddispjaċih imma jitnikketta bil-ħaq għaliex dak l-oġġett ikun ingħata xi ħadd bħala att ta' mħabba. Jiġifieri biex nieħdu eżempju min jikteb ktieb, jixtieq li ktieb jinqara. L-awtur jiddispjaċih jekk il-ktieb ma jaqraw ħadd. Jiddispjaċih u jitnikket aktar jekk il-ktieb ikun taħel xi ħadd għażiż bħala rigal. U dak jitfa' fuq l-iċkaffa għaż biss jagħti kasu. Jew għar minn hekk jużaha xi skop ieħor fejn naf jien biex jibbilanċja xi mejda. Taħt xi sieq. Vera jew le, min jaf kif iħossu. X'ħasra. Għaliex dak li jkun għamel bi sforz trement forsi jkun għamlu għal xejn għal dik il-persuna. Allura x'ħasra biex nieħdu ftit eżempji l-aħwa li Alla kisbilna pereżempju dħul għat-tron tal-grazzja tiegħu bil-privileġġ tat-talb, u inti għaż biss tiddenja ruħek tgħaddi u tidħol u titla'. X'ħasra illi Alla kiteb ktieb il-Bibja u jixtieq li jinqara tawunna bħala ta' mħabba u int bil-kemm tiddenja ruħek kultant taqbdu f'idejk u taqrah. Eżempju ieħor, x'ħasra li Alla minna membri fil-ġisem tiegħu fil-Knisja, għadd ieħor ta' mħabba tremenda, xewqatu li nkunu membri ħajjin, attivi, minn servu nkunu servuti u inti ħlif tiġi hawn u s-saħħa nissiġġu ma tagħmilx. Vera x'ħasra. Għaliex xogħol Alla ikun sar għal xejn għalik. L-aħwa Kristu waqqaf din l-ikla bħala ta' mħabba u xewqatu hi li tilħaq l-iskop li hu għamilha għalih. ċoħe biex ifakkarna fih. Ifakkarna x'għamel għalina fil-passat. Ifakkarna li fil-preżent illum qiegħed magħna. Ifakkarna li għad irid jiġi fil-futur mu jġedded kollox. U dan kollu u aktar fil-fatt suppost iservi lan illi lilek ikeċċi l-barra minnek kull dwejja, kull depressjoni u minflok jitqanqal fik il-ferħ u ringrazzjament. Imissu jservi biex jeleb kull dubju jew biża' li qed issaltan fik u minflok issaltan il-paċi u tranquillità u l-fiduċja fih. Imissu jservi dan kollu biex minflok iqtih il-qalb l-iskoraġġiment tirrenja fina t-tama. Jservi biex minflok il-bruda u l-apatija spiritwali qalbna tinxtel bi fjamma tħeġġeġ ta' mħabba. Ma l-aħwa tifkira li hija għotja ta' mħabba għalina, għotja ta' Ġesu, qiegħda sservina għall-iskop li għalih u waqqafa jew le. Għax jekk le ħasra, għax ikun għamilha għal xejn għalik. Ma li Alla dalgħodu nitħeġġu biex mhux biss nifhmu l-għan li għalih waqqaf din l-ikla l-mulej, imma wkoll nieħdu sehem b'tali mod li l-għan tiegħu jintlaħaq fuq wieħed u waħda minna li ħanieħdu sehem. Amen.